Nhar is-Sibt 11 ta' Novembru li ġej fit-3 ta' nofsinhar se ssir l-attività tal-mixja mal-President b'risq il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-President George Vella fejn tqal li din l-attività annwali se tkun qed tbiddel il-format tagħha. Din il-mixja se tibda mill-Palazz Verdala fil-Busket għal Palazz ta' Sant'Anton f'Ħattart u se tintemm fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Ġie spjegat li wieħed jista' jibda l-mixja tiegħu mill-bidu, jiġifieri mill-Busket jew inkella minn quddiem il-Palazz ta' Sant'Anton f'Ħattart. Intqal li se jkun qed jiġi provdut trasport mill-Belt Valletta għal postijiet minn fejn se tgħaddi din il-mixja. Il-President ta' Malta George Vella tkellem dwar kif attività bħal din taqqat lil poplu Malti flimkien waqt li jkun hemm solidarjetà għal dawk in-nies li jkollhom bżonn għajnuna mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Il-ewwel għandek l-okkażjoni biex iġib il-poplu flimkien. U s-sabiħ tagħna u li minkejja differenzi li għandna aħna f'ħafna affarijiet, meta niġu għall-Mart, meta niġu għall-ġbir tal-fondi, il-poplu Malti jiġi fuq quddiem naħseb fid-dinja kollha għaliex qalbu qed hemmhekk u jikkontribwixxi ħafna. U meta qed nitkellem f'dal kuntest ta' għaqda, rrid li nħarsu naqra x'qed jiġri kemm il-bot minna, diżastru li għaddej, il-qtil, l-atroċitajiet, u nara kemm aħna xxurtjati li aħna nintilfu fuq id-differenzi żgħar li hemm bejnietna u ma nirrealizzawx il-kobor tal-għaqda li għandna u kemm aħna xxurtjati li aħna ngħixu f'soċjetà ċivilizzata. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Isports Clifton Grima, wieħed jista' japplika għal din l-attività fuq is-sit mccf.store.